Somalu ta' 31 sena minħal qormi tilef ħajtu wara li ħaxok waqt li kienet jarma scaffolding. Il-każ seħħ il-ħamis filgħodu għal ħabta tal-11 fi triq Manuel Dimek f'San Ġiljan. Ir-raġel ittieħed l-isptar b'ambulanza iżda sfortunatament kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Dwar il-każ inħattret inkjesta maġisterjali u għaddejjin l-investigazzjonijiet mill-Pulizija u mill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Miet l-anzjan ta' 80 sena miswieq li sofra minn ħruq fi splużjoni l-ħadd filgħodu x'aktarx ikkawżata minn ħruġ ta' gass. Il-każ seħħ f'garaxx fi triq Antar fis-Swieqi. Fuq il-post kien evidenti l-impatt tal-isplużjoni tant li l-bib tal-garaxx spiċċa mal-art din il-bankina u saret ħsara wkoll fuq il-faċċata ta' dar fl-istess triq tant li anke tawweġ il-ħadid ta' gallerija. L-anzjan ingħata l-ewwel għajnuna minn tim mediku fuq il-post imbagħad ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn mill-ewwel ġie ċertifikat biġrieħi serji. Miet ir-raġel ta' 61 sena miż-Żebbuġ Għawdex li l-ġimgħa l-oħra kellu aċċident bil-mutur fiċ-Ċirkewwa. Il-każ seħħ fit-19 ta' Ġunju fit-triq il-Marfa, meta l xi raġuni r-raġel ħabat mal-barrikati u waqa'. Meta tieħed l-isptar mill-ewwel ġie ċertifikat biġrieħi serji u sfortunatament telef ħajtu wara numru ta' jiem fit-taqsima l-kura intensiva.